Nhar is-Sibt li ġej il-Life Network Foundation se tkun qed ittella l-maratona bit-tema Għati tan-nieqa, bilan li jitwassal messaġġ ċar li l-abort mhux soluzzjoni u li teżisti l-għajnuna. Il-fondi li se jinġabru matul din il-maratona se jmorru kollha għal dar tan-nieqa Tom, dar li tospita nisa li jkollhom tqala mhux pjanata u li jispiċċaw mingħajr saqa fuq rashom. Din id-dar mhux biss tgħinhom billi tagħtihom post fejn jgħixu sakemm titwilet it-tarbija tagħhom, iżda tipprovdilhom ukoll għajnuna psikoloġika. Fost in-nisa li fittxew l-għajnuna tal-Life Network Foundation Malta hemm konsjellija li ta' 20 sena ħarġet ilha u ma setax tibqa' tgħix mal-ġenituri tagħha minħabba li ma kellhomx spazju. Kont ġifieri kont kelli 4 xhur tqala, għamilt tqala u hekk. Mbagħad sakemm welliet it-tifel u dejjem sibt is-support mingħand il-Life Network, mingħand Kristi, Dr. Mirjam u l-kumplament. Hija spjegat kif dan il-mument diffiċli f'ħajjitha sabet lill-Life Network Foundation li tagħta l-appoġġ kollu li kellha bżonn tul it-tqala kollha sabiex tkompli timxi triq ma' binha. Konsjell qalet illi mill-mument li saret taf li kienet tqila skoprit x'inhi verament l-imħabba. Hija appellat biex jekk hemm xi mara li bħalissa għaddejja minn żmien diffiċli u qed tesperjenza tqala mhux pjanata ma taqtax qalba u tfittex l-għajnuna. Konsjell spjegat li kemm damet f'dar tan-nieqa Tom sabet familja oħra u li grazzi għall-Life Network illum il-ġurnata qiegħda maquda ma' binha. Probabbilment ma kienx ikolli l-ibni miegħi u ma kienx għalihom. Bħala Life Network imma sibthom ħafna. Grazzi għalihom qiegħda maquda mibni llum il-ġurnata. Grazzi għalihom. Intant il-maratona se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjon ta' net-television mis-6 ta' filgħaxija il quddiem u l-Life Network Foundation ħeġġet lil kulħadd sabiex jagħti l-kontribut tiegħu ħalli jiġu salvati aktar trabi.